Soldati tal-Forzi Armati ta' Malta flimkien ma' membri tas-Soċjetà tas-Salib Aħmar għadhom kemm temmew taħriġ intensiv dwar ir-riski minn mini tal-gwerra. Liema taħriġ kien jinkludi wkoll kif isiru s-salvataġġi f'ambjent minat. It-taħriġ li sar hawn Malta kien immexxi mill-Kaptan Marco Danieli u l-Kaptan Paolo Corrato tal-Korp Militari Taljan tas-Salib Aħmar flimkien mas-Sur Etienne Mikallef u l-iskwadra tiegħu tas-Soċjetà Maltija tas-Salib Aħmar. Huma għalmu lis-suldati skont il-proċeduri u standards mfassnin mir-regolamenti tal-Tactical Combat Casualty Care. Dan it-taħriġ kien immirat li jagħti l-istudenti informazzjoni dwar il-bosta tipi tal-mini li jintużaw fil-kampi tal-battalja matul il-konflitti. F'dan il-kors, nistanna talmu ċi techniques li ma jisirux fil-ċivil, ħanidu hekk, it was tailor-made to the army. In the process, it-testjajna tlieta min-nies mill-army stess li issa ħadmu recommendation ħalli u instructors hopefully in the next coming weeks. Għamilna wkoll training specializzat fuq mines, jiġifieri ħadu training kif issir extrication minn ġa minefield u affarijiet bħal dawn. It-taħriġ kien maqsum f'żewġ fażijiet li kienu jinkludu sessjonijiet prattiċi kif ukoll eżerċitazzjoni f'xenarju fittizju ta' ħruġ ta' persuni minn bini mġarraf. F'dan it-taħriġ ħadu semm ukoll membri Maltin u Awċin tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar. Kienet opportunità tajba għax ħdimna mhux tal-li kumpaniji differenti fl-istess reġiment. Ma kellna ċans naħdmu anke reġimenti differenti bħal mem tal-Maritime, tat-Third Regiment magħna tal-First Regiment u kellna wkoll fl-istess ħin ċans li naħdmu kemm ma' entitajiet ta' barra mill-armata bħalma ma' Red Cross u anka ma' Red Cross barranija. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li kienet tinkompassja ħidma ta' ħafna entitajiet u daw separati. Matul iż-żewġ korsijiet li jagħmlu, is-suldati koprew ukoll l-effetti tal-mini fuq suldati u nies ċivili, kif ukoll aspetti dwar il-liġi internazzjonali umanitarja. Sar ukoll taħriġ dwar l-evakwazzjoni ta' midruba minn postijiet minati permezz tal-għajnuna ta' helikopter. Kien matul it-tieni fażi ta' taħriġ li l-parteċipanti jikkwalifikaw bħal combat lifesavers. Huma bravi u preparati, kif ukoll attenti ħafna mill-bidu sat-tmiem tal-kors matul kull jum ta' dan it-taħriġ. Huma wkoll kellhom riżultati eċċellenti fit-tmiem dan it-taħriġ. L-alliema barranin li ġew Malta kellhom kliem ta' tifħir għas-suldati Maltin li nstabu ferm preparati u motivati, tant li jagħmlu xogħol l-alliema aktar faċli. Uħut minnhom ta' wkoll xi lezzjonijiet lil sħabhom matul it-taħriġ. Rajna li s-suldati huma mħarġin verament sew u l-kors kien sempliċi għalina bħala alliema għax l-istudenti kienu wkoll bravi. Jiġifieri s-suldati enġiniera u tas-Sea Special Duties Company kienu kollha fermi preparati. Is-segretarju parlamentari għad-dialogu l-Onorevoli Dr. Chris Said żar ukoll l-Ister Barracks fal-far u faħħar l-impenn professjonali tas-suldati Maltin u tal-membri tas-Salib l-Aħmar. Is-suldati jinstabu li l-koll huma konsidrati ta' livell għoli tant li jistgħu jservu barra minn Malta ma' ġenb qawwiet militari oħra. Nistgħu narawhom bla problemi ta' xejn barra minn Malta matul kwalsiasi missjoni barra minn xtutna għax il-futur dejjem qiegħed iħolna lil hinn minn pajjiżna rispettivament.